L-2013 reġgħet kienet sena oħra ta' suċċess għas-settur finanzjarju f'pajjiżna. Ir-rapport annwali tal-MFSA wera li kien hemm żieda f'diversi setturi. Dan anke sinjal tal-fatt li beda jkun hemm tkabbir ekonomiku f'ekonomiji kbar. Fl-aħħar tas-sena li għaddiet kien hemm 125 liċenzja ta' servizzi ta' investiment, żieda ta' 11% fuq is-sena ta' qabel. Fl-istess sena ingħataw 135 liċenzja ġdida l-intrapriżi ta' investiment kollettiv. Hawn ukoll kien hemm żieda fuq is-sena ta' qabel. Interessanti kif fost is-setturi fejn kien irreġistrat tkabbir qawwi hemm l-iskemi tal-pensjoni tal-irtirar. Hawn kien hemm żieda ta' 88% meta mqabbel mal-2012. Kienu rreġistrati wkoll żewġ fondi ta' irtirar. Meta kien qed jikkummenta dwar dawn ir-riżultati pożittivi, iċ-Chairman tal-MFSA il-Professur Joseph Bannister esprima sodisfazzjon iżda tefa' ħarstu fuq l-isfidi tal-ġejjieni, sfidi b'mod partikolari fil-qasam regolatorju. Fost oħrajn iridu jkunu implementati regoli Ewropej ġodda, għalkemm wieħed irid iżomm f'moħħu li f'dan il-qasam Malta tinsab ma ta' quddiem. Dawn il-bidliet li ġejjin mistennija jitfgħu iktar pressjoni fuq l-MFSA. Dan fl-istess żmien li qiegħda tiddiskuti riformi oħra bilan li l-konsumaturi tagħna jkunu iktar kuntenti, filwaqt li l-pubbliku b'mod ġenerali ikun imħares.